Il-Ministru Stefan Zrinzo Azzopardi qed jistenna li l-Partit Laburista jirrevedi l-pożizzjoni tal-Viċi Sindku Laburista tal-imqabba Jonathan Dingley wara li dan iddieħaq bil-mart mentali sempliċiment biex jattakka lil kap tal-Oppożizzjoni. Meta intervistat minn Net News, Zrinzo Azzopardi stqar li wara l-kumment li jagħmel Dingley dwar Alex Borch huwa indika li qed jistenna azzjoni mill-Partit Laburista. Jiena ngħid li għandu jkun hemm ukoll se jkun hemm nimmaġina anke min-naħa tal-partit review tal-pożizzjoni. Dan imur eżatt kontra dak illi qalu Win Bonnici meta wara biċ-ċar illi l-Viċi Sindku se jitħalla jerġa' jikkontesta u jiġġudika l-poplu fl-elezzjonijiet lokali. Finalment jiġġudika l-poplu x'hekk il-poplu il-Viċi Sindku ħajressaq ismu għall-elezzjonijiet lokali meta jmiss l-appuntament lokali u l-poplu jitfa' kollox fil-miżin. Fl-aħħar jiem Jonathan Dingley reġa' sab ruħu f'nofs kontroversja kif żeffen il daw kollha li b'xi mod għandhom kundizzjoni ta' saħħa mentali sabiex jipprova jirredikola lil Alex Borch. Fil-fatt fuq il-medja soċjali huwa kiteb li Alex Borch għandu jipprepara għal Ward 10, sala f'Monte Carmeli li kienet sala ta' tbatija. Għalhekk il-Ministru Zrinzo Azzopardi qed jistenna li l-partit li ju jagħmel parti minnu jirrevedi l-pożizzjoni ta' Dingley. B'kontrast il-kollega tiegħu Clifton Grima tenna ma' Net News illi ma segwix l-aħbarijiet u għalhekk qal illi ma jistax jikkommenta dwar dan il-każ. Tikkundanna dak li qal taħseb li huwa aċċettabbli iva jew le? Ma nafx għalli ma' persuna. Bażikament bat lil kap tal-Partit Nazzjonalista Ward 10 f'Monte Carmeli u din mhijiex l-ewwel darba fil-passat ukoll attakka membri tal-Partit Nazzjonalista. Ma nistax nikkommenta fuq affarijiet illi huma ħjar se jaxxetta li inti ma segwiċ. Brabta ma dan il-kumment dispreġjattiv sa issa l-Viċi Sindku Laburista Jonathan Dingley u isqanqas il-Partit Laburista u tmexxija tiegħu ma ppubblikaw ebda apoloġija.